Senjur, nselmilkom għal-din l-intervista ma l-kap ezekutif il ġdijt tal-Bank Valletta Valletta sur Mario Mallia. Mario, nil fil-program flusek. Grazie. L-ewel net, minu Mario Mallia? Kif evolviet il-karira tijak fiħdan il-Bank of Valletta? ek Silvana li l-eku tal-espetaturi kolla tana u nir tal-istadina tijak għallum. Mario Mallia, jena il bank 37 sena Silvana ġifiri. Bdejt uh, fil-branches tal-bank, unbatt um, uh, konti kvalifikajt bħal-accountant u għallura tħaldaq daqxie fil-finanzi, fil-finance fil department, kontu kol-CFO għal-zmin uh, tal-bank jina għarra l-finance tħal fil risk management, eżat mal-krizi, ġifiri kienet esperienza diffiċi dak-zmin, ma ta' fit-2010 faqqat il-krizi jena kont fil risk management, għarra s ukoll kol fil-operations, COO u għallu rissa wara għarassi din kienet l-ħaxħat ħagġa jgħat t-stassiju jgħat din il kariga ġdida għalija. ċinu ma l-sfidi u l-opportunitajiet li qed jiffadġa l qasam tas servizzi finanzjari kien fuq livell level ewropew kif u koll Malta? Ara, fuq il level ewropew naħseb l ikbar problema li għem l-lum l-ekonomija tal-Europa, tal-Eurozone li jisama t-istax l neċessarju biex nibdew raw daqxie economic growth u daqxie employment. Mhux fil-każ ta' Malta, l-ekonomija ta' Malta għal kontrarju tal-Ewropa ija hija ekonomija in growth mode qiegħda tikbe. U allura dik il-problema għalina mhux daqshekk relevanti. -e Li hemm naħseb illi hija relevanti kemm għalina kemm għall europa huwa r-rati tal-imgħax. ir tal-imgħax kif ta' finti huma baxxi huma f'livell naħseb li qatt ma kienu daqseg baxi fl-Ewropa, fil ġapani ma fl europa le. U allura daka jagħmel il-banking iktar diffiċli. F'liema sens, pereżempju, jekk aħna llum għandna likwidità żejdna u dik il-likwidità npoġġuha jew ma' banek oħra l european Central Bank, dawn naħaj ċarġjaw negative rates. Iġifieri mhux tal-li ma tofu tal-li li max tal-li flusek. U allura dak huwa piece ovvjament fuq il-business u fuq il-profitability. Ix uħra li jemmur ija regulation. Regulation ija saret kost li ħafna l-banek, ġifiri saret spiza signifikanti għal-banek. Meta nitkellem fuq regulation, għet nitkellem per eżempju fuq stabilization funds, fuq deposit guarantee schemes, biex ek kunjem xaħġa xe problema fil-banking din l-skema mbattamil tajjeb, il banek ki kontribuċu għal dat tip ta' skemi biex jinxu jawli l-om nfusom. Pero il-kosti jgħat tremenda ġifiri dan għal-sfejz dem jikbru ta' daw l skemi It's making banking safer. Dak u għal-plas taħħa. Pero ovvjament għat u fuq il-profitability ta' l-banik. ħagħu ħra u l- capital requirements. Il-lum il-regulation edha t-mesċi l banek biex ikunu iktar Uh, safe, in as U mod kif tamel d biex bank tamlu s inti u għalli ġielu jizzit il-kapital biex il-bank jikber għandu bżon il-kapital u għallura uh, il-bank of bank ta' bħal-bank l-ohra, dajem għedin jizdiedu daw il-capital requirements u dajem għedikonna għahna nżidu il-kapital t biex nil -ah ma' regulation imma biex il-bank jikun stabli in the long term. F'dan il-rigward, xinu ma lew il-mizuri jew tibdiliet li għamilt jew ser ta' għamil fil-bank? Għarra tħalt fil f'din il-kariga determinat li insaxħax il-resourcing tal-bank. Il-bank biex jahdem u biex jahti servizza sufficient li l-klienti jiritu kollu il tijaw tajbin. Issa ma tanajt il-resourci, mux għat tkellem bis fuq human resources għal kem dawku vitali għal-bank u għal-kwalumka biznis. Dawk importanti, hemm rizorsi oħrajn. Hemm rizorsi li semmejtina finanzjarji tal-kapital, illi aħna jrid konna biżejjed kapital biex jissapporti għal growth in business u allura bdejna proċess issa forsi l-qudiem ikollna ċans nitkellmu daqs ta' fuq biex insaħħu l-kapital tal-bank. Għanna l-human resources li semmejt tajjeb li rridu ikollna nies ta' kwalità mela rridu ninvestu fit-training, rridu ninvestu fi skills partikolari u rridu ninvestu f'nis li n-trenjawom kif jirela tawman klienti ta' għana kif kif għandu jkun. Għan bħat għandek rizorsi uħrajn, għandek l-ikbar rizorsi li għamma part l-HR u l-kapital u għal-IT Il-bank bada proġett li għandu jħodna bie s nos u t biex n-bidlu s-sistema kor tana. Iġi fej il system sistem tana t it is not just NIT issue, it is not just NIT project that we are doing. Il-sistema tana li ħat kun ovvjament the latest available on the market. Madwar, rridu nibnu l-proċessi tana. Iġi fej rridu nieħdu l-potenzja li toffri dika sistema biex intajbu il-proċessi tana, il l tana. Lana ħarri dejjem ħajkun il-klient, Silvana, ġvijaħna dejjem il-klient huwa our ultimate goal, customer service. Il-customer service aħna dejjem inkomplu ntejbuh għaliex aħna il-klient iżommu l-bank, l-CEO, l-managers, imma l-klient. Jekk il-klient jitlaq, aħna nistaħu nħallu. Mela l-efforts tagħna kollha jridu jkunu biex nisservisjaw il-klient kif jixraq. Ftit tal-ġranet ilu ħabbart inizjattiva ġdida l trapriżi żgħar u medi Maltin il-ġejmi financing package Kem importanti għall-ekonomija tagħna li n-negozji kollu maċċessa l kol fondi sabiex ikabru n-negozju taħħom u xinuma jofru Jamie, il benefiċċji li joffru dawn l-istrumenti finanzjari. Meta netkelmu fuq ġejmi, qed netkelmu fuq il kumpaniji zar u medji, dak li najdu l-om SMEs. Dawn huma il backbone tal-ekonomija maltija, għanna 99% tal-biznis malta u SMEs. fil tal bank, għanna 70% tal-valur tal-lom taħna, ġifri tal-self taħna, u għal SMEs. Ta', ta, ta biex inti kideja importanti għal-pajis e, u għal-ekonomija il irwol tal-SMEs. Dawn ta jidġeneraw l-economic e, value, jidġeneraw l-employment, l-impigi, u għasattur vitali għalina. U naħsa faħna fħalabijovi, għahna -ja dejjem konna biex najtek sinonimi ma l-SM financing dawna ovvijament għandobżon l-financing e, mill banek e, u lan tal-ġajmi e, tal ta De ta e, li t semmenti huwa u għu li n-facilitaw l-access tal-SM financing Dik kif taħdem di taħdem billi ikunem garanziji t-favur il-bank biex i garantisġu partim il-self li għahna namlu l-SM. Mela l biex najtek partim il-riskju li juhu l-bank meta jislef l-daw l-SMIS għet tiġi immitigat minn daw l-garanziji li jinħarġu l-inna taħt il-ġajmi. Il-beneficju tajjaf li riskju naqas, naħna nadduħ li l-klient li l Da' Dal-beneficju jikun rati tal-emax inqas mill-standard rates, mella kinti ħatisselef taħt il-ġajmi rata li ħana ħanikwota u l-ek kun inqas mirrati standard li jahna s-soltu n fuq s-self taħna u anka fuq kollateril. Peres li li kunem garanziji li l-bank, il-kollateril li aħna n nitolbu tolbu li l-klient ħajkun inqas minn dak li s-soltu nitolbu iħan it l Ġviri dakku, lan uwa l benefici li ħajħu l-bank taħt il-ġejmi li l-klient biex ħahna n il-financing il il ta' l SMEs. Il-bank għaddu kif ħabbar il-ħruċ ta' 50 miljon f'titoli subordinati jew kif numa marufa aħjar subordinated notes b'kupun ta' 3.5% li maturaw fl-2030. X'inhu ma raġunijiet wara il-ħruċ ta' dawn is-subordinated notes? Ek kif il-bank ħareġ eh, 75 miljon ftit tax-xhur illu. X'inhuma l-karatteristiċi ewlenin ta' dawn it-titoli? Tajjeb, għara, daħna ħanaġa mwilura għalli għat fil-bidu, Silvana, fej għat bank għandu jsaħħ il-kapital tijaw. Għandu jisaxħaħ il-kapital tijaw għaffajti biex ikollu ikun compliant ma' regulation imma biex ikollu il-saxħa l il-viabilita tal-bank is never in question. Nikun bank b-saxħtu, għat mill-iktar banek b fl europa U għallura, kontinuament, irridu nkabru il-kapital. U dan il-program li semmejt inti ta' subordinated debt u għap fil-fat parti minn dan il-program li għahna nsaxhu l kapital Kapital għamżewċ tipi fil-banking, għamdak li najdu l-TR1 li huwa l-kapital li uħġu shareholders fl-imkien ma' r tal-bank, dak u għat-TR1. U bħat għam il-TR2 li il-TR2 u għaneralment huwa subordinated debt kif għanna għawnek il-feature, il-main feature, il feature tijaw dan uwa il-subordination. li fisser illi jekk f'każ ta' problemi għal-bank, ta' fkas li l-bank jieġi f-situazzjoni premotissima illi kollu jibda ja'mel winding down, ta' allura għallura dawna jirenkja u għara depositanti, u għara il-privilege creditors u għara senior debt. ma jirrenkjaw eżat qabel il-shareholders il-subordinated debt. Għemmek ġeħel kelma other creditors. Għallur għem ċertu riski u ġvera, xekam għakalla għatt il-bank jġi fi problemi sieri, dawna ħajkollom eċerdu, jow ċerdu li mwax, jow ċerdu partim il-kapital. Għallur dawn ma strumenti li, l-għagħu ma meħjusab ħalu komplessi dawna, mu strumenti għal kullħat. Tajem huma komplex instrument u jimbijaw l-investituri li għandhom ċerta esperjenza. Ta' naħreġna ħan b'kollox 150 miljon minnom, ħreġna l-ewel tranx ta' 75 miljon diġa, essa da' da' ħan essa u continuation ta' dana il-program fil-fat. Fl-ħarnet, l-azzjonisti tal-bank xandom jistennew mil Valletta fix Valletta li ġejjin. Ara, għandhom jistennew li il-bank ikun dejjem iktar b'saħħtu, inqas riskjuż, qed induru dawk il-businesses li drinna li huma riskjużi to level illi aħna ma nishtuqux forsi nkomplu nespandu f'dawk il-businesses, hemm businesses forsi li jistgħu wkoll jingħalqu. It will be a safer bank, it will be a less risky bank, jista' illi metan taqqas il-riskju jista' jkun li impatt l ftit il-profitt, però x xeħodja mandu għandux u jiena kemm jien la u l-management u laqqas il xeħodni ma nistgħux inħarsu biss lejn short tem. Iridu nħarsu li il-long term tal-bank, iridu nħarsu lejn il-vijabilità futura tal-bank u naħseb importanti that we don't, don't lose sight of the long term picture. Nirringrazzjak tal-li kont ma'na u nawguralek il-ħidma tajba. Grazzi ħafna Silvana.